Bejn l-erba' u l-ħamis fil-Gżejjer Maltin ġie reġistrat każ ieħor ġdid ta' coronavirus biex bekk il-każijiet attivi komplew jiżdiedu u issa n-numru totali huwa dak ta' 6. Il-każ il-ġdid huwa s-sitt wieħed f'din l-20 ġimgħa mindu feġġet l-imxija f'Malta f'Marzu li għadda. Il-Ministeru għas-Saħħa fuq Facebook spjega li l-persuna kellha sintomi u li huwa każ lokali u sporadiku. Il-total ta' persuni infejqa mill-pandemija baqa' dak ta' 665 u sa issa ġew reġistrati total ta' 680 każ fejn sfortunatament 9 minnhom tilfu ħajjithom. F'intervista li Net News kellu din il-ġimgħa mas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci appellat il-Maltin biex jibqgħu kawti u jimxu mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Meta saqsejnija dwar il-ftuħ tal-ajruport, hija qalet li mill-mindu dan reġa' fetaħ il-bibien tiegħu biex nilqgħu it-turisti kena biss numru żgħir ta' persuni li ttestjaw pożittiv, għalkemm xorta waħda appellat il dawk li jkunu se jsifru biex jibqgħu jieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Minn mindu fetaħ l-ajruport sal-lum kellna 10 każi ġodda ta' coronavirus fil-waqt li kellna wkoll 8 ijiem konsekuttivi mingħajr ebda każijiet ġodda.